Il-Kunsilli Lokali tar-Rabat l-Imdina ta' Xbiex, Lisna u l-Imtarfa huma r-rebbieħa ta' premijiet relatati mal-Ġimgħa Ewropea tal-Mobilità. Dawn ir-rebbieħa ħadu mal-130,000 euro bejniethom wara li proponew proġetti marbuta mal-użu tal-vetturi elettriċi. Bekk issa dawn il-proġetti mhux se jibqgħu fuq il-karta u se jaraw id-dawl. Is-Sindku tal-Isla spjega l-proġett tal-lokalità li ġie premjat favur użu tat-trasport ħabib tal-ambjent. Kien ħarsu l-qoddim issa biex nibdew il-proċess li jkollna din il-vettura elettronika biex apparti li nibdew għall-ambjent inkunu ta' servizz residenti biex hekk persuna jkollha bżonn li tmur vista il-poliklinik jew il-bank tkun tista' tagħmel kuntatt magħna u aħna nkunu ta' servizz għalihom. Il-Kunsill ta' din il-lokalità propona wkoll li jinxtraw scooters elettriċi biex ikunu jistgħu jintużaw minn turisti kif ukoll nies tal-lokalità. Il-Ministru għat-Trasporti jinborġ feraħ il-Kunsilli Lokali li ħadu sehem. Fil-fatt tal dawn il-premijiet kien hemm 17 l-applikazzjoni. Għaw saħa fuq il-bidla fil-mentalità fl-użu tat-trasport fil-waqt li ħeġġeġ li l-Kunsilli Lokali jagħmlu użu minn att ta' inċentivi favur trasport illi jaħdem bl-enerġija nadifa. Għal ċertu servizzi, għal ċertu destinazzjonijiet, wieħed għandu jara kif forsi jista' jingħaqad ma' oħrajn biex dak il-vjaġġ ma jkunx ovvjament qed jikkawża pressjoni fuq il-komunità. U allura l-Kunsill Lokali qed jagħmlu hawnhekk qed jingħataw l-għajnuniet biex jixtru vetturi li jkunu qegħdin jiġu xxerjati maqsuma bejn in-nies fil-komunità li jkollhom bżonn, speċjalment l-anzjani u l-persuni li għandhom problema ta' mobilità.